naf li tħobbu l-pajjiżkom, naf li qegħdin fil-Parlament għall-aqwa ġid tal-Maltin u l-Awċin, ivvotaw magħna f'din il-mozzjoni. Għamlu dak li hu tajjeb. Taċċettawx li nħallsu 100 miljun minn butna għal dawk li ma tawna xejn. Ejja niġġieldu flimkien lil dawn il-barranin qarrieqa u nġibu lura dak li huwa tagħna għall-poplu tagħna. Appell dirett mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija lid-deputati tal-Gvern sabiex iħarsu l-interess tal-poplu Malti u Awċi kollu. Dan meta qudiemhom għandhom każ lampanti ta' tlesptarijiet pubbliċi li nataw b'xejn u għal xejn lill-kumpanija li ġiet mix-xejn. Il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel pressjoni kontinwa fuq il-Gvern u fuq Roberta Bela sabiex jieħu azzjoni immedjata fuq il-ftehim ta' tlesptarijiet ma' Vitals u Stewart. Iżda dan għadu qed ikaxkar saqajh fejn għalih jidher li s-saħħa tan-nies mhix urġenti. Għalhekk fid-dawl ta' dan kollu, l-Oppożizzjoni se ġġib din il-kwistjoni quddiem il-Parlament permezz ta' mozzjoni ħalli dan il-ftehim jiġi kkanċellat u biex ir-rappreżentanti tal-poplu jgħidu humiex favur jew kontra dan id-deal maħmuġ. L-Oppożizzjoni se tibqa' tagħmel dak kollu possibbli sakemm il-kuntratt ta' tlesptarijiet jiġi kkanċellat u l-isptarijiet jingħataw lura lin-nies u kull min seraq lill-poplu jħallas lura dak li seraq u jħallas temilu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif fi frar tal-2018 fetaħ kawża fejn talab lill-qorti tikkanċella il-kuntratt mal-Vitals bl-Avukat Ġenerali jażel li jkun fuq in-naħa ta' min qed jisraq lill-poplu. Dan il-kuntratt kien miktub biex ifalli fejn kumpaniji barranin sal-lum ingħataw aktar minn 250 miljun euro f'serq ta' flus il-poplu bil-barka ta' Roberta Bela, Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Edward Cicluna li huma personalment responsabbli għad-danni li sofra u li qed isofri il-poplu. Tħares minn fejn tħares, dan huwa negozju korrott, ftehim maħmuġ, kuntratt illi kien maħsub biss biex il-ftit mażula minn Joseph Muscat u sħabu jaqalaw il-miljuni minn butkom. Waqt din il-konferenza tal-ħabarijiet, id-Deputat Nazzjonalista Stephen Spiteri qal li huwa l-obbligu tal-Oppożizzjoni li tħares il-ġid tal-poplu Malti u ma tkun sikta. Saħħitna importanti u l-investiment fis-saħħa daqstant ieħor. Għalhekk l-Oppożizzjoni temmen li s-saħħa iva għandha titmexxa mill-Gvern tal-ġurnata. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina qal li l-governanza ħażina saret karatteristika ewlenija tal-Gvern Laburista. Il-kumpanija Stewart mhix ta' min jafdaħħa lanqas b'negozju żgħir u privat aħseb wara bit-tmexxija ta' 3 isptarijiet pubbliċi li għanihom ingħataw 20 ta' miljuni ta' euro mill-Gvern Malti. L-Oppożizzjoni tappella lill-Awditur Ġenerali sabiex kemm jista' jkun malajr ilesti l-investigazzjoni tiegħu dwar dan id-deal li ma' investigazzjoni issa ilha għaddejja 3 snin.